L-akkuża li l-Partit Laburista wettaq abbużi fl-elezzjonijiet ġenerali hija xi ħaġa serjissima li f'pajjiż normali tiġi investigata immedjatament. Iżda quddiem dan l-iskandlu spikka skiet assolut min-naħa tal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Din l-istorja ħarġet fil-beraħ wara li eks uffiċjal tal-Labor stqar li lest jagħti informazzjoni dwar persuni li vvutaw fl-elezzjoni ġenerali meta mhux suppost. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li din kienet konferma li l-Partit Laburista wettaq abbużi fl-elezzjonijiet ġenerali li għaddew. Fis-sqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li issa għandna konferma li l-Partit Laburista għamel u lest jibqa' jagħmel minn kollox biex jaħtaf il-poter billi saħansitra jinqeda bl-identità ta' persuni mejta. Il-Partit Nazzjonalista insista li qed jistenna li l-Kummissjoni Elettorali tiltaqa' b'mod urġenti u tibda immedjatament investigazzjoni dwar dak li qed ikun allegat minn persuna li kienet fil-qalba tal-Partit Laburista. Bl-istess mod il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa għandu jqum ir-raqda u jiżgura li l-Korp tal-Pulizija jinvestiga l-allegazzjonijiet li qed isiru mingħajr ma jħares lejn wiċċ ħadd. Fid-dawl ta' din l-allegazzjoni ferm gravi, NetNews staqsa direttament lil Gafa jekk fetaħx investigazzjoni u jekk sejjaħx lil xi ħadd minn Identity Malta biex jinterrogah dwar dan il-każ. Staqsejnieh ukoll jekk kellimx li xi uffiċjal minn Kastilja jew mill-Partit Laburista biex jara x'tip ta' manuvri kienu għaddejjin li ma' manuvri waslu biex jingħataw dawn is-somom ta' flus għall-ID cards ta' persuni mejta. NetNews staqsa wkoll lil Angelo Gafa jekk jirrealizzax li dan huwa każ ta' statura serjissima u għalhekk il-Pulizija ma jistgħux jibqgħu sikta bl-iskuża li l-korp ma jitkellimx fuq każ pendenti. Però sa issa 24 sija wara li dan l-istazzjon batlu din il-korrispondenza għadu tispikka skit totali min-naħa tal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa kif ma kellna ebda risposta għal mistoqsijiet li għamilnilu. Fir-rikors ippreżentat minn Aden Ali Hassan intqal li din kienet skema kriminali li permezz tagħha diversi barranin li jkollhom ċittadinanza Maltija u jkunu mietu ma jinħarġilhomx ċertifikat tal-mewt. Iżda d-dettalji tagħhom inkluż in-numru tal-karta tal-identità jiġu trasferiti fuq barranin oħra f'Malta biex dawn ikunu jistgħu jivvutaw għall-Partit Laburista. Ir-rikors iffirmat mill-avukati Jason Azzoppartu u Chris Bużjetta jindika li Adel jaf dettalji ta' somom ta' eluf kbar ta' euro illi tħallsu u għaddew mill-idejn biex dawn tal-aħħar jingħataw il-karta tal-identità Maltija bid-dritt għal-vot. Il-Kummissjoni Elettorali min-naħa tagħha qalet illi qiegħda issegwi mill-qrib li żviluppi marbuta ma' dan il-każ u lesta tikkoopera bi sħiħ kemm il-darba jkun meħtieġ. Il-Kummissjoni Elettorali għamlet ċara li ma għandha l-ebda rwol fi ħruġ tal-karti tal-identità għalkemm jibqa' l-fatt li dokumenti tal-vot jinħarġu minnha stess.